Transport Malta qed tagħmel sessjonijiet ta' taħriġ lil 1500 student li jattendu skola sajf. L-għanu li żżid aktar għarfien fost studenti żgħażagħ dwar modi differenti ta' trasport u dwar is-sigurtà fit-toroq. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonet żar l-iskola medja u sekundarja tal-Kulleġġ St. Thomas More fi Żejtun biex isegwi is-sessjonijiet. Intqal huwa importanti li minn età żgħira it-tfal jitalmu jintegraw id-diversi modi ta' trasport, fosthom il-mixi, iċ-ċikliżmu, it-trasport pubbliku u l-carpooling fil-ħajja tagħhom. B'hekk titrawhem esperjenza ta' vjaġġar aktar effiċjenti u favur l-ambjent fil-ġenerazzjoni li jmiss. Is-sigurtà fit-toroq kienet lan ewlieni ta' dawn il-lezzjonijiet fejn l-istudenti ġew malma dwar l-importanza li jaqsmu triq bl-aktar mod sigur, li jitlibsu l-helmets waqt li jsuqu r-rota u li jirrispettaw is-sinjali ta' traffiku. Is-sessjonijiet jinkludu wkoll workshops interattivi u attivitajiet oħrajn maħsuba biex jedukaw lill-istudenti dwar il-benefiċċji u l-importanza ta' modi ta' trasport differenti u dwar is-sigurtà fit-toroq. Il-Ministru Chris Bonet irringrazzja lil Transport Malta tal-li organizzaw dan it-taħriġ, filwaqt li enfasizza li dan jixed l-impenn tal-Gvern biex irawhem drawwiet ta' trasport aktar siguri u sostenibbli minn età bikrija. Li l-inmixxu l-infrastrutturali li xogħol tat trasport huwa tajjeb ukoll li jkun hemm attivitajiet bħal dawn fejn aħna niltaqgħu ma' tfal skola sajf qed narawhom jieħdu tagħlim fuq xi ġifieri tkun sejf fit-toroq tagħna. Fuq għalfejn għandna nibdew nużaw mezzi alternattivi ta' trasport. Ovvjament bħala gvern irdu nkomplu nagħmlu x-xogħol biex inkomplu nipprovdu s-servizzi alternattivi ta' trasport.